Is-sitt operaturi tal-fish farms li għandhom illegalitajiet fil-fish farms tagħhom issa qed jiġu mmultati sa 2,000 euro kuljum b'total massimu ta' 200,000 euro. Dan skont avviż legali li ġie ppubblikat it-tlieta u li d-deċiżjoni dwaru ttieħdet mill-Gvern b'konsultazzjoni mal-awtorità tal-ippjanar. Il-fish farms fihom qatta illegalitajiet fosthom gaġeġ li jinsabu fejn mhux suppost, gaġeġ b'permess tal-awrat imma bit-ton fihom u gaġeġ ta' daqs mhux kif speċifikat. Għal dawn l-illegalitajiet oriġinarjament l-operaturi tal-fish farms kienu qed iħallsu penali ta' 50 euro kuljum. Iżda l-Gvern ħass li għandu jħarrax il-pieni tiegħu għax multa ta' 50 euro ma kienx tirrifletti l-qiegħ li jagħmel is-settur. Dwar din il-kwistjoni, s-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar qalet li l-Gvern huwa maqut u ċar. Naħseb li dan huwa pass illi flimkien ma' affarijiet oħra li l-Gvern qiegħed jagħmel liġijiet differenti li qiegħed ifassal fuq l-operazzjoni tal-fish farms kif wieħed jopera f'ambitu legali li din ma kienetx hemm sa issa, naħseb hija turi wkoll li għandna gvern maqut interministerial decisions li qegħdin isiru biex is-settur jissaħħaħ jiġi b'mod legalizzat. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent u l-Iżvilupp Sostenibbli José Herrera tkellem kif l-industrija hija waħda importanti għal pajjiżna, madankollu hemm bżonn timxi mar-regoli. Din l-industrija rridwa timxi l qudiem para rridwa li timxi l qudiem mod regolata u jekk il-Gvern jiddeċiedi wara pariri illi il-farming tat-ton irid isir f'ċertu żoni, ftit il-bot mill-kosta, allura l-industrija tat-ton trid issir minn hemmhekk. Jekk